Jitħabbar l-ewwel abbozz tal-istrateġija kontra l-faqar u l-esklużjoni soċjali. Il-Ministru Marie-Louise Colleiro Preca spjegat kif l-ewwel abbozz qed jiġi diskuss mal-ekonomisti esperti fil-politika soċjali u anke mal-entitajiet fih dan il-Ministeru. L-istrateġija se tkun anke diskussa ma' ministeri oħrajn imbagħad mal-Musec u l-MCSD biex fil-bidu tas-sena d-dieħla tmur għall-approvazzjoni tal-Kabinett. Il-miri ta' din l-istrateġija huma li jkun hawn iżjed inklużjoni, aċċess aħjar għal servizzi iżjed raġonevoli u l-iżviluppar ta' żoni rurali. Hemm il-miri li l-ewwel net niżviluppaw programmi li jkunu meġerjati, ġifri mkejla, nħin kollu evalwati, nħin kollu biex nassiguraw li nkunu fuq dik it-triq li għandna bżonn nimxu ħalli noqtu l-miri tagħna, ma wkoll ħajkollha ħafna idejat li huma innovattivi. Finalment l-istrateġija kontra l-faqar se tkun qed toħroġ politika li tindirizza l-isfidi soċjali li qed jiltaqgħu magħhom iċ-ċittadini Maltin u Għawċin fuq medda ta' 10 snin. Waqt preżentazzjoni il-Ministru Colleiro Preca rreferit għall-indikaturi soċjali li waslu biex anke l-Unjoni Ewropea torbot il-Malta biex tibni strateġija u tilħaq il-miri stabbiliti. Colleiro Preca sostniet il-Gvern jitfit ma' din l-istrateġija qed jiżviluppa l-proġett LEAP li mistenni jkun finanzjat mill-Unjoni Ewropea u li parti minnu hemm il-kunċett ta' ċentri ta' riżorsi għall-familja li ser jgħinu bisħieħ biex ikonna armonija fis-servizzi mogħtija fil-komunità. L-ewwel abbozz tal-istrateġija kontra l-faqar u l-esklużjoni soċjali ġie preparat minn Jana Blandmintov illi tkellmet dwar kemm kienu utli n-numru ta' konsultazzjonijiet illi saru mas-soċjetà ċivili, inkluż it-tfal, fit-tfassil ta' din l-istrateġija.